disagree, trying to be someone, trying to please someone. Walk on Water, id-diska li biha Ira Losco qed tirrappreżenta lil pajjiżna fil-Eurovision Song Contest tinsab mhux biss fuq fond bosta imma anke fil-kordi vokali u t-talent ta' numru ta' mużiċisti u entużjasti tal-Festival Ewropew. Tiftixa online twassalna għal verżjonijiet li jvarjaw mhux ftit. Fost dawn insibu Grande 1899 li għamel verżjoni strumentali fuq il-kompjuter li wieħed jista' jsegwi anke viżwalment. Min-naħa l-oħra, il-video ta' John Kutajer mill-mellieħa idoq id-diska fuq il-pjanu ħa prominenza fuq Facebook. Rob Harber, mużiċist Malti li jgħix u jaħdem Londra, minflok jimita lil Ira Losco ħas punt differenti u interpreta id-diska bl-istil tiegħu. Oh, I've been trying hard to hear what my heart wants to say, letting it all lead the way. Għal Harber għamel Danny McEvoy, mużiċist Ingliż li wkoll tella l-interpretazzjoni tiegħu tad-diska Maltija fuq YouTube. Matthew Bezzina uża l-kitarra tiegħu biex offra verżjoni strumentali b'differenza. Min-naħa tiegħu Miċi Mago minn Għawdex għamel remix mhux uffiċjali li tqabdek l-aptit tibda tisfel. U għal min irid iħossu protagonist hemm anke l-verżjoni karaoke. Ira u d-diska tagħha laqtuna mhux ftit u l-imitazzjonijiet u l-cover versions ikomplu juru kemm ħalliet impatt.